Tajba iż telespettaturi ta' TVM Sport Plus, Sandro Mikallef ma'kom għall-edizzjoni oħra tal-programm The Challenge League Show. Nirringrazzja lil Andrea Colina, l-ġimgħa l-oħra preżenta dan il-programm fin-nuqqas tiegħi. Illum programm li beda f'iktar kmieni mis-soltu minħabba l-impenji ta' programmazzjoni ta' dan l-istazzjoni li fit-8 tal-lejla. Probabbilment l-ewwel swimma pija fit-8 kwart imma nċedu l-linja lill-finali tal-kampjonat Ewropew tal-Waterpolo il-lejla l-finalissima bejn Spanja u l-Kroazja b'kummentarju ta' Antvin Monsinjeru għal-daqstan dan il-programm illum huwa ftitiq sar mis-soltu u bdejna fis-seba. Bi pjaċir nilqa fl-istudio miegħi lil Claude Mattox, team manager ta' Swiqi United, u Antoine Grima, uffiċjal teżorir ukoll ta' Zebbuċ Rangers, żewġ ismijiet familjari ovvjament ma' dilettanti tal-futbol lokali u head ex-player għal diversi snin, ex-player internazzjonali ukoll. Claude u Antoine ovvjament long-standing committee member fiħdan il-klab ta' Zebbuċ Rangers. Grazzi tal-li qegħdin magħna Claude u Antoine, għad-benefiċċju ta' telespettaturi dan il-programm ovvjament illum se jitratta ukoll il-previżjoni għall-aħħar tliet logħbiet illi għandna ta' dan il kampjonat mill-isbaħ, il-Challenge League għal ġissom ma' tlet logħbiet, tlet finali, ir-rush finali nsejħlu jiena għal 9 punti illi jafu jiddeterminaw il-sitt pozizjoni il fuq. Apparti li ovvjament sfortunatament hemm diġà 4 timijiet illi matematikament ma jistgħux jagħmluha mal-ewwel 6. Nibda minnek Antoine, fil-weekend rbaħtu kontra Zabbar St. Patrick fit-trofi, vera mhix kompetizzjoni li tim bħal Zebbuċ jista' jammira li jib prova jimmira li jirbaħ, ma li avvanza dejjem hija importanti anki għal rekord tal-klabb. Imma naħseb iktar ħaġa importanti fl-opinjoni tiegħi kienet il-moral u kif ħatilab biex taffront ovvjament it-tieni parti tal-istaġun. L-omlet, grazzi tal-istedina tiegħek, Sandro. Le minna ħatan aħna nżilna l-logħba ta' trofi, aħna nafu li trofi mhux rodu għal Zebbuċ. Ġi li waslu timijiet żgħar fil-final, imma jien għalhekk bl-ebda diżrispett lejn klabb żgħar. Li terbaħ għal moral ta' tim u kif qed imbħal issa aħna b'disa' punti rraba mill-aħħar fil-First Division. Żgur li aħna bħala kumitat qatt m'għaddilna mill-kuraturi ta' moħħna fl-ulju li qegħdin fejdin bħalissa. Aħna sentejn ilu meta tlajna Premier bħala Champions l-ewwel waħda li għamilna fuq inizjattiva tiegħi u tal-President Rajna. Joe Patch, rajna kif nagħtu kuntratt ta' sentej il-plejers tagħna biex aħna konna nafu li l-premja ħajkun jibes għalina. Biex kif naġgħu nirritorna fl-ewwel diviżjoni, nsibu kif ngħidu l-pediment u s-sodda l-esta. Dej flok ħadmet favur tagħna dis-sena ħadmet bil-kontra tagħna. Aħna x'għamilna, ma qadniex noqogħdu niċċassaw u ngħidu wara xi ġranna wara xi ġranna. Konna nafu inna minn Ottubru nafu li bda t-tim jekk mhux ħanamlu xi ħaġa. F'Jannar aħna jiena lija personalment relegati x'għamilna. Kenna wara l-aħħar logħba maż-Żejtun f'nofs Diċembru rajna kien hemm żewġ plejers oġobhom li jiċċaqalqu min-naħa tagħna ma sobux oġġezzjoni, ħadna ħallejnihom jitilqu, waqqafna barrani u ġibna tliet plejers li fl-opinjoni tagħna ħajkunu utli għat-tim biex fl-aħħar mill-aħħar nilħqu l-antana li nsalvaw. Antoine, jiena ma nafxek ġili x-smajt nifdar programmi u għalu l fuq Zebbuċ fl-ewwel tliet programmi anke erba' programmi. Jiena nibqa' ngħid li r-relegation ta' kom mill-Premier l-istaġun li għadda kienet relegation sfortunata. Jien ma naħsibx li kien ħakkom tkunu relegati, però dak kull futbol dik hija l-matematika. Imma jistet il-każ li il-pjan tas-sentej ta' qabel forsi rrilassajtu ftit anke għattu kwieti bl-akwisti u kontu komdi b'dak li għandkom biex taffrontaw dan il-challenge li kuħsibtu forsi li ħadkunu komdi jena jidwek fl-ewel naf 8 desalobit. Ara, Sandro, aħna jena ma nqoċ nħabu għara subaja. L-izjed disappunt li għanna aħna għanna zewġ barani medinx jituna l-100% taħħom. Dan huma marbutin b'kuntrat, ma jistgħux jitilqu, m'hemmx tagħmel, għandhom magħna end of season. Illum, il-kuntratti huma li huma, meta tifirmu titqa'. Spiċċa dak iż-żmien li tpoġġi bil-qiegħda u tgħidlu. Tittuqgħod attenza tagħmel, dan sentejn ilu dawn iż-żewġ plejers. Lesta kien top player fil-First Division, kellna l-Kolumbja Miguel għena ħafna u aħna qedna daw ma nistgħux nitilfuhom u tajnilhom kuntratti sentejn. Dis-sena ħafna injury, infatti lesta ġewara ma ħażabbarna l-issibt kull ma lab 8 minuti, raġa' ħassel 5
dan għandu xie tlet ġimgħa oħra barra. Le, le, l-affarijiet meta jibdew ġejjin ħażin diffiċli biex irkupra. Claude, nitkellmu ftit dwar Sewwieq United, għal kuntrarju tal-problemi ta' Żebbuġ intkom nistgħu ngħidu li s-sej ngħidu hekk kien s-sissa season accettabli. Season tajjeb ukoll kien hemm ċertu reb, kontu sfortunati f'ċertu logħob ukoll illi ma ħarġtux fuq naħa rebbieħa u forsi għadtu punt biss. U għadkom in the battle illi tagħmluha wkoll ma' l-ewwel sitta. Transition minn il-coach tas-sena l-oħra għal din is-sena fil-bidu tal-din is-sensila kelli wkoll anke il-President hawnhekk tagħkom Justin Fenech fejn spjega wkoll il-mod kif ħadem il-klabb ukoll għal din is-sena. Issa l-fadal tliet lobiet, ovvjament it-target huwa top 6 ma mhux faċli. L-ewwel qed ningrazzjak Sandro ta' l-istadina. Kif qatt inti it-tranzizzjoni minn coach għal ieħor ma kienitx mistennija, imma ovvjament il-futbol huwa dinamiku kif jaf kulħadd. U waqt li konna qegħdin nibnu għal dan l-istaġun, ġejna li irdu nfittxu coach, għax la darba il-coach Sif D'Amato wara x-xewqa li sieħeb klabb ta' Premier, il-klabb tagħna ma sabx oġġessjoni għax imma ovvjament kellna dik li xhu biex li kellna bżonn insibu coach. Inserta li coach Pablo Doffo kien available u il-qatna mhux marfuq ir-rasu għax it-tikja all the boxes li aħna bdejna fitxu bħala replacement ta' coach Sif D'Amato. Ovvjament, it-tieni ewlieni kien li nkunu li nipprovaw nkunu mat-top 6, iċ-ċans għadu hemm, iċ-ċans huwa rimot, għax ovvjament mhux biżejjed titerbaħ il-lob tiegħek imma tifalli. Imma titiċċa ħadd ukoll li waqgħa l-punti. Aħna lan għadu hemm u ħajbqa hemm. Ovvjament mbagħad wieħed jara fiħas biċa għarda u tlet lobit. Għara, int komandkom għal-benefiċu fiħmentanis, mux inti xufiħment inta fil-klassifika bl-amment, għan kjant, għan eddin fil-disa posta il-klassifika, minn t-naċ il-partijt għandkom 16 il-punt. Massimu li tistaw tiġu 25 punt. Jekk però ifallu lija Senglea liktar viċin ta'kom, tamlu għama top 6, però ma jridux jieħdu ktar minn rebħa u dro, għaliex jekk jieħdu żewġ rebħiet intkom anke jekk tirbħu tliet lobiet tagħkom tibqgħu bi 25. Jiena fl-opinjoni tiegħi qed nara l-istess ġlieda nektunek mal-Marsa. Però l-Marsa għandhom tliet punti iktar minnkom, ġifri massimu li jistgħu jiġu bi 28 punt. Però qed tiddependi ovvjament mill-isla li għandhom konfront ma' second placed mal-Melita fit minn il-ġimgħa u ovvjament anki ma' li Athletic. Però fuq il-plejers, ovvjament naħseb inti tim manager magħhom pratikament. Regolarment kuntenti bin-nukleju li għandek, ovvjament għandu għal ma qatx jiddejja, naħseb li kien jikdeb li kuku, konna naqbdu f'gidba li kieku għalinna li kuntenti bil-pres tal-bidu tal-istaġun, ovvjament kellhom xi ċaqli u kulħadd tajneħ fuċċu. Però naħseb intkom għandkom iktar stabilità. U naħseb anki bħala transfers għalaqtu ħad tibqgħu attivi u close. Bħala grupp ta' players, aħna ninsabu kuntenti bil-plejers kollha. Ġifieri ma tfajna l-ħadd on a transfer list. Biss biddinna tliet barranin u biddinnihom għax daw tliet barranin ġietom opportunità li jmorhom għat-tim tal-Premier. Allura ridna nsibu options kemm se jkun malajr biex jiġu replejsjati. U apparti minn hekk reġistrajna jut ieħor bħala barrani plejer ta' potenzjal. Ma homegrown jew le? Le. Huwa mill-Ghana, għandu 20 sena, jismu Blessing Bravo. Lista ġejna bżewċ jut foreigners u tlieta li huma senior foreigners. U bħala kwisti fi transfer market ma tantx bdejna nfittxu li nsaħħu l-iskwadra kif għatlek konna happy bin-nukleju ta' players li hemm. Zidna Jean Borch bħala senior player.
ġviri. On a loan till end of season. Li ġa kien magħna s-sana l-oħra, ġviri nafu x-xoflu u x-potenzjal għandu. Ġviri bħala nukleju jidher li ħalibqgħu hemm sakemm ma jkunx hemm xi opportunità li nitlu għaliha. Mela, se naraw ftit is-servizzi issa ta' tliet timijiet ta' Challenge League li kienu voluti fit-tmiem il-ġimgħa. Li Athletic sfaw eliminati minn Hamrun Spartans, Zejtun Corinthians sfaw eliminati minn tim tal-Premier ukoll ġifri minn Marsa Xlok, se naraw ukoll is-servizz ta' Msida St. Joseph li sfaw eliminati minn l-Imġar Ledin pożizzjonata tajba fl-Amateur League. Naraw daw it-tliet servizzi, Hamrun Lija, Marsa Xlok, Zejtun, Msida, Mġar, l-obit kollha tal-Elizabeth FA Trophy fit-tmiem il-ġimgħa kif nitlu lura nkomplu niddiskutu dwar Żebbuġ u Swiqi United ovvjament narawhom ukoll fl-azzjoni fil-lobit rispettivi li kellhom kontra Luqa St. Andrews u anke kontra Żabbar St. Patrick Pawmana. Hamrun Spartans elbu lil Athletic bl-iskur ta' 3 b'xejn biex ikkwalifikaw għall-fażi tal-aħħar 16 tal-Elizabeth FA Trophy. Hamrun Spartans bdew mill-ewwel fuq l-attakk u wara minuta. Kurbolan li għadda lejn Freitas cross lejn Luke Montebello li dante fa' barra. Wara 6 minuta ċans ieħor għal Montebello mill-viċin ix-xut li ma kienx xajjeb. Hamrun marru fil-vantaġġ wara 9 minuta cross lane nofs. L-ewwel daqqa ta' ras ta' Montebello li ħabtet mal-minduda u mill-viċin u Uros Duranovic tefa' wara Luke Bonnici. L-ewwel free kick wara kwarta lopa li Athletic moti minn Arjen Boy salva Federico Marchetti minn mal-art. 23 minuta cross ta' Donascimento daqqa ta' ras ta' Duranovic mill-viċin i salva perfett Luke Bonnici. Ma' nofsija Duranovic bil-ballun kontrol tajjeb li dar ma' difiża għal darb'oħra Bonnici tajjeb ibiegħet il-periklu. 34 minuta xutt ieħor għal Hamrun minn Bruno Domingos ħarġa f'waqta ta' Bonnici u jsalva minn mal-art l-ewwel taqsima li għalqet wieħed xejn favur Hamrun Spartans. Hamrun komplew fejn ħallew bl-azzjonijiet u fit 48 minuta xutta Montebello jsalva Bonnici tajjeb u minuta wara t-tim Hamrunis permezz ta' Kamenzulis parachute mid-distanza li ma' ballun ġi mdawwar f'corner. Fil-61 minuta persa għadda l-ballun lejn Montebello b'xutt mid-distanza reġa' kien instrumental il-goalkeeper tal-Lija Athletic Luke Bonnici. Ċans ieħor tad-deb għall-Hamrun fil-65 minuta bejn Montebello u persa min-nofs ċentrali u mill-viċin Tefaoli. Hamrun għamluhom tnejn b'xejn fil-71 minuta ballun li wasal anti sostitu Joseph Mbong li xutt mill-lemin u minn qagħda ngolata prova x-xutt tiegħu. Bil-ballun jasal perfetta għand kien xikluna li birras xeħet il-ballun ġewwa. Intant reġa kien Montebello li tella l-ballun u dar mat-tiviża b'kontroll tajjeb fit 73 minuta però ma rnexxilux jikkonkludi. Ikompli l-mertu għal goalkeeper hawnhekk tal-Lija Athletic Club Bonnici fit 82 minuta xutt mid-distanza jilqa' parzjalment u minn rebound id-daqqa ta' ras ta' Painstil li reġa' salva Bonnici. Hamrun jagħmluhom 3 b'xejn fl-84 minuta u siġilla r-rebħa din id-darba mertu għal Luke Montebello li daħal tajjeb minn pożizzjoni wara l-corner u bir-ras ikkonkluda fix-xibka. L-skor finali Hamrun Spartans 3 li Athletic xejn Hamrun għaddew għal fażi li jmiss. Referi tal-partita kien Fjodor Żammit. Marsa Xlok kellhom rebħa faċli fuq it-tim ta' Zejtun Corinthians meta rebħu bl-iskor ta' 5 b'xejn sabiex javanzaw mal-aħħar 16 fil-kompetizzjoni tal-FA Trophy. F'partita dominata l-ħinijiet twal mit-tim Xlukkar fejn it-tim ta' Zejtun ftit li xejn impenja lill-goalkeeper Kalleja Cremona. Fis-16 minuta cross ta' Juri Messias u daqqa ta' ras ta' Sunday Akimbule ġiet imdawra f'corner. Fis-26 minuta Marsa Xlok marru fil-vantaġġ. Kien Juri Messias li qabad il-ballun tlekkwarti da' ground u għara li dar ma' diversi players tefa' l-ballun wara l-goalkeeper Gilson. Fil-35 minuta t-tim Xlukkar jirdoppja l-iskor meta Sunday Akimbule baqa' avanza u b'xutt b'saħħtu għeleb lil goalkeeper Gilson fost protesti mill-players ta' Zejtun għal xi fawl li sar qabel din l-azzjoni. Fit-tieni taqsima l-andament tal-partita baqa' l-istess bit-tim Xlukkar dejjem dominanti fil-ground. Fit-53 minuta Marsa Xlok jiskurjaw it-tielet gol tagħhom meta Messias twaqqa' mill-goalkeeper Gilson, referi ħalla l-lopa dej il-ballun ġi għand Samuel Boakye
li bxot fil-baċ jagħmel l-iskort li ta' bxejn. Fit 62 minuta Sunday Akimbule baqa' avanza fuq ix-xelluk iżda x-xub saħtu tiegħu ġie mblukkat mill-goalkeeper ta' Zejtun Corinthians. Tlet minuti wara però ma sa x-lok jagħmlu poker ta' goals. Din id-darba kien Jacob Walker li minn taħt Gilson ma fallix għal skor ta' 4 bxejn. Fit 8 minuta l-iskor sar 5 bxejn. Il-cross perfett mix-xelluk ta' sostitut Dwayne Bonnici ġi konkluż għal ġewwa b'daqqa ta' ras tal-plejer sostitut liħor Diego Perez del Oca. Riżultat finali Marsa x-lok 5 Zejtun Corinthians xejn partita rrefjata minn Glen Tonna. Imġarr il-bulittim ta' msida biskot ta' 3-1 kien bidu fem tajjeb għal imġarr it-tim mill-Amċer Lig meta wara xar minuti lob marru fil-vantaġġ. Azzjoni tajba ta' Ebin Sisbor li xaħed kross tajjeb u minn viċin Nikolas Kembrie li Blandi Spiteri għal wieħed b'xejn. Fis 26 minuta imġarr il-dupjaw kien Ebin Sindor li ċifa ballun tajjeb u minn barra kaxxa kbira qabbis il-ballun fuq Andre Spiteri għal tnejn b'xejn biex bekka l-qed l-ewwel taqsima. Fil-65 minuta msid naqsu l-match tal-iskor, hekk kif champion mifsud trikanzer ġifa ballun tajjeb u fem venxu spettakolari minn barra kaxxa kbira firruk ta' xibka għal 2-1. Imġarri ssiġġellaw ir-rebħa fid-90 minuta war li ABC Sport skorja doppjetta personali meta mill-viċin irċieva ballun tajjeb u xeħed fil ta' vojta għal 3-1 finali wara l-goalkeeper Andres Spiteri. Referi ta' partita kien Vladimir Rizovski, msida 1, imġarr 3. Mela wara rajna hemmhekk l-eliminazzjoni ta' li Athletic, Zejtun Corinthians u anki msigda Saint Joseph dalwaqt naraw ukoll anki l-eliminazzjoni ta' Pietà li tilfu ma' Mosta, però mbagħad naraw ukoll anki s-sintesi tal-logħba Żabbar kontra Żebbuġ bil-kummentarju ta' Joseph Galdes, logħba li se tixxandek iktar tard din il-ġimgħa u anki iktar tard nurukom li l-Birkikara jelbu lil attart li ukoll tawhom logħba. Claude, intkom l-istaġun li għadda fallejtu it-top 6 għax kien format simili b'ftit punti, praticament żewġ punti. Però mbagħad salvajtu matematikament biex ma taqgħux se żbalx żewġ logħbiet għax rbaħtuhom mill-ewwel imbagħad. Però ovvjament kien diżappunt illi ma miltux fit-top 6, l-affarijiet jiġu kif jiġu, imma mbagħad tiffoka fejn qed tilab. U rittu kemm jista' jkun teħdu l-punti biex ma tkunu xed til-riskjaw lejn l-axħar. Jekk jiġri jekk, hemm l-iskwadra maquda motivazzjoni biex tibqaw tġildu sal-axħar u kol anki fil-Challenge League, mhux xi kif naqbad ngħid xi storja negattiva li jekk ikun swieqiet fallu, orret, kulħadd ikun qed jagħmel mat-top 6, imma se taqgħad dinja jekk fallu fit-top 6 u anzi tevitaw relegation. F'dan l-istadju, jekk ma nagħmluhiex mat-top 6, l-awlien ikun l-insalfaw kif jkun malaj. Għax kif kulħadd jaf, kif tiġi l-klassifika, inti għandek logħba waħda ma' kull tim, jista' jiġri kollox. Jiġri jekk inti tfalli logħba u ta' taħtek jerbħu logħba, jiġu kollha f'xulxin it-timijiet. Jiġri dak ikun lan li inti ġib il-punti kemm tista' malajr biex issaħħaħ il-pożizzjoni tiegħek. Claude, inti labt ma' diversi clubs taħt diversi coaches. Kif tara lil Pablo Doffo? Huwa coach modern, coach proattiv vera u narah li jaf jadatta wkoll anke jbiddel is-sistemi skont l-avversarji tiegħu. He is highly respected inkom hemmhekk fil-klabb ta' Swiqi. Pablo nafu during our playing time. Għaxi t-lap mjawna, sabu kol. Kontriħ. Ġi nafu pala player. Pablo huwa coach professjonali ħafna. Ġviri jiena l-tqajt ma' coaches, imma nsajt li Pablo jinżel ħafna l-level tal-players, jifimhom għax kien player u wkoll. Il-players jinsabu ħafna kontenti miegħu, aħna bħala klabb nisabu kontenti wkoll. Fil-fatt Pablo iffirma kuntratt ta' sentej magħna għax il-ħsieb huwa li it-tir tal-klabb li xi darba nitilgħu għal kien qali li Justin promozzjoni ġifieri naħseb li s-swieqi mhux jekk xi darba nitilgħu Premier meta nagħtilgħu Premier ġifieri lan huwa dak. U rajna li f'Pablo
flimkien mista jkun possibli. Antoine, domanda simili wkoll fuq il-coach. Intkom kien hemm xi ngħid li forsi tieħdu deċiżjoni li twafqu l-coach. Però b'nies daqsxejn maturità bħalkom tafu li jekk ħadd biddel il-coach din is-sitwazzjoni li qegħdin fejn kontu qed tibqgħu, ġifieri ħarsu lejn il-belt fil-Premier, bidlu l-coach, neħħu l-tejn, ġabu l-potenza, l-affarijiet baqgħu pratikament l-istess jekk mhux għarintkom ħadtu r-riskju li żammejtu u komplejtu bil-fiduċja tagħkom fil-coach Rodney. Sandro nista' ngħid lek, Rodney għandu kuntratt ta' sentejn magħna mal-klabb, in-nies jgħidu ħafna affarijiet. Għat ma kienem. Ma tajjeb li għajdux sinjallem l-interess, Antwan, ġivi ħazzebux bil-rispet kollu, mux xie klab zaħir, idkom klab l-lum il-ġurnata s-sabbeli, ġivi il-fat tal-premier, il-nerseri b-saxħeta, għandkom tfal li ġejjin minn irħu l-oħra, ġivi għatkom x-izzebux ta' tal-80s, ġivi li darba fil, idkom klab s-sabbeli, ġivi bil-forsi jitkelmu fil-futbol, nizu bil-forsi jikritikaw. Ednis għandhom kol dritt jikritikaw, Sandra, ma mnaħatana. Aħna l-kumitat tagħna llum il-ġurnata għandna ħafna snin immexxu l-klabb, m'aħna m'aħniex baħrin tal-Bnazzi biss, issa mnaqgħu mal-temp u nsaraħlek moħħok. Moħħok għax kont se tgħidli xi fuq il-coach. Nsaraħlek moħħok illi ħanek kumbattuh il-mal-temp. U fuq il-coach kont se tgħidli xi fuq il-coach? Fuq il-coach, il-coach għandu kuntratt ta' sentejn mal-klabb qatt ma kien hemm l-ebda ħsieb li ħan naħħu l-coach aħna minnha meta r-riżultati ma bdew ġejjin mhux minnaħa ta' coach. Aħna konna nafu x'inhi l-problema tagħna, ma konniex qed niskorjaw, fatti jekk tara l-istatistika jitkellmu wieħedhom. Kull ma naskorjana ħadd minn gowijiet biss, tlieta minnhom skorjanihom ma l-imsida, ma tarbaħnilhom tlieta b'xejn. Allura x'għamilna? F'Jannar ġibna Kolumbjan quddiem, Duvan Torres. Ta' St. Patrick, ħadd ukoll il-ħin. Ħallna Shalom Diago Mant ħażabbar li kien magħna meta tlajna Premier u ħadna lil Johan Bezzina li dana. Għat ma l-First Division dis-sena l-ewwel darba li niżel first magħna. U ħana nemmnu li b'da tliet akwisti ħankunu hemmhekk u fadal 13 il-final għalina u nistgħu nilagħbu ma' kulħadd u mhux ħnoqogħdu nibżgħu mill-ebda tim. Deċiżjoni interessanti wkoll li lab il-reserve goalkeeper mhux b'Jamie f'din fit-trofi l-ba ta' trofi tajjeb ukoll li żżomm il-goalkeeper aktif. Aħna ta' trofi mhux tajjeb li żżomm aktif ukoll. Mhux qegħdin biss lab u labna bdejna b'ieħor minors. U daħħanna t-nejn uħra minors mal-loba. Kert Bondin? Kert Bondin madux minors. Stan Mir u Dersen Salima. Stan Mir u Dersen Salima. Ekku, ekku. Mela, sena raw issa tlet servizzi uħra fostom il-sintesi bil-kommentarju ta' Josef Galdez Zabbar kontra Zebbuċ, pero qabel Flordni, pieta, mosta mbagħad Zabbar Zebbuċ u Birki Kara għattart. Żewġ doppjetti Niġerjani waslu għall-kwalifikazzjoni ta' tim tal-Premier Mosta. Fuq dak ta' challenge League pieta Hotspurs. Mosta jmorru fil-vantaġġ fl-ewwel attakk tagħhom fit 23 minuta wara cross ta' Cedric Thomas u daqqa tras ta' Christian Inneagi li telep il-Reeves Cini. Pieta jirrispondu bil-gol tal-pareta ma' nofsija lob meta xxott angolat tal-ħabriki Kien Leonardi ikun salvat parzjalment minn Dylan Chapara u Hibiki Mochizuki jiskorja rebound minn qrib. Iżda l-Mostin jaraw li għall-ewwel taqsima fil-vantaġġ hekk fit 38 minuta xxott ta' Gianluca Ceberas ikun mill-oħ minn Reeves Cini. Bi-preċi stenebe, juħu l-ballu mitluf u jitfaw fil-xibka. Mosta jiftħu t-tini taqsima blaħjar mod, ek kif jiskurjaw għoli juħor fit 3 minuta, meta minn kross tal-akwist ta' Jannar Armen Hovanijan, preċi stenebe jitħol bil-ġirja fil-kaxxa u jitfaw l-ballu fil-xibka. Fit 53 minuta, Christian Injaġ jisra il-ballu fit l-kwarti ta' ground l-Ivan Farrugia, javvanza u jitfaw l-ballu wara Rivsċini, għal-doppjetta personali u raba gol Mosti. Fit 68 minuta minn pasta Kevin Tulemieri, Gian Paul Farrugia li kien ilu ftit iktar minn minuta fil-ground, jirranġa l-ballun u jitfaw fir-rokna ta' xibka biex jaqgħa ċinkwina Mostija. Skor finali, Mosta 5, Pieta Hotspurs 1, referi Slobodan Petrovic. Tibda palida propju issa. Zebbuċ ibdew dawru l-ewwel possess ta' ballun, Zabbar li mill-ewwel fil-qoxra defensiva. Il-cross tejn inosbolu ntajjar. Xott uħra blokkat. Penalti għal Zebbuċ. Penalti sakrosant deri missu bejdu. U mat minn jokk tim minuta. Moskiela kontra la Ghana. Il-referi saffar.
الشوط جول وسابوتشي بروفيت فانتاج بالونا هاجو جيبر ناوهرا وسابوتشي فتخل سكور كونترو الشرد اللوب كونترو كل مستني مادس هوكي دميرو دام طيب دولازيوني التيم تاسابا سيبتك الأودية بانسوني طيبة كامبارتا جول يسكور يا كامبارتا أتسوني قلال من نهاتا لبلير دي كيالا وكامبارتا ينشيلو يعمل السكور وهب وهب أساطمنت ماتل دوار باي منوتا كورنر وموتي الجول زابوش الاسكور يو ان اكستريميس ويرنا الشيلوم يادو تايز فالنتيتو سبتا سبار جول تايا باتلستا كي كورنر كابولافون من نهات أوليفيرا فوق التلستا وزابوش ازتامت ما 50 منوتا يعملو ومتاي بويهد وفوزي كواليفيكاتسوني يسكوريا لخيان بيتا البرديتا كوكتو سرمي بوت بولون بلوكات شانستا كونتر اتاك شانستا كونتر اتاك زابوش تيتا من برديتا Τίτα με πατήτα σαν πούτσια μλώβα για κουαλιφικάου. Ο Ιελπούλη τίτα σαν πάσα υπέτριξ. Κουαλιφικάτσουνε σαν πούτσ. Δραμάτικα. Μαλχάμε σμούτα με ζεύτα. Σαν πούτσ τέι σαν παρουέχατ. Il-holders bil-Kirkara kellhom bżonn penalti skorjat minn Ċolaċu u autogol fil-ħimmi żjud biex jelbu l-isfida ta' qattart. U jgħaddu mal-aħħar 16 tal-kompetizzjoni wara prestazzjoni xejn konvinċenti mill-Stripes. Bil-Kirkara ftit ħolqu fl-ewwel taqsima u resqu biss b'konklużjoni fil-39 minuta permezz ta' Maxwell Maja salvata minn Valletta. Fit-tieni taqsima l-andament ftit inbidel għalkemm bil-Kirkara pruvaw iżidu l-pressjoni tagħhom u fl-54 minuta konklużjoni ta' Ċolaċu mill-viċin kienet imblukkata minn Valletta. Fil-61 minuta bil-Kirkara fetħu l-iskor meta minn frikik ta' Satarjano kien hemm id-daqqa ta' ras ta' Maja bil-ballun jispiċċa fix-xibka. Bil-Kirkara bdew jafsu għat-tieni gowl iżda inkredibilment attard kisbu l-gowl ta' dro fit 68 minuta meta Camillo del Castillo Escobar blob minn nofs ground jaqbad lil Silla barra minn postu bil-ballun jispiċċa fix-xibka. Ċolaċu kellu ċans tajjeb 3 minuti wara iżda spara Oli. Fi 73 minuta penalti għal Bil-Kirkara għal faul fuq Ċolaċu bl-istess plejer jiskorja minn 11 metru. Fil-ħimmi żjud wasalet tielet gol ta' Bil-Kirkara meta Jake Mikallef fattentat li jantiċpa lill-avversarju xeħet fix-xibka tiegħu stess. Skor finali Bil-Kirkara 3 attart wieħed ikkontrolla l-logħba ir-referi Slawomir Oluċa. Starting something new can be both terrifying and exciting. But it's the connections we make along the way that stay with us for a lifetime. When a student graduates, it's merely the culmination of their hopes and dreams, and usually that of their family. In the past 10 years, we have empowered great students. We look forward to empowering you. Global College Malta, fueled by student success. Experience the wonderful world of science. Create something awesome. Explore and have fun. Explora. Be amazed by science. Explora. Explore, think, imagine. Explora, Malta Science Centre. JB Stores, 40 years making your life affordable. You can find us everywhere. JB Stores. JB Stores. AirBet.com, generous welcome bonus of up to 450 euros. Enjoy a local game like Valletta Megaways and more. Pays off generous jackpots. AirBet.com is here and in your local language. Always play responsibly. Ciao, Bella.
say ciao with your new 500 and go electric in style. Saltwave Academy Courses a Recreational Skipper. Il-licenzja meħtieġa sabiex taqsam sasqalija bid-dajsa tiegħek. Saltwave Academy. Innovate, learn, grow. 21-800-293. Hisense will bear witness. Sharing the happiness and passion of the whole world. Choose us. Believe in us. Join us. We will keep moving forward together. Hisense. Never stop going beyond. Start here, go anywhere. Have you ever thought of bringing fresh ideas and perspectives to your company? Offer international students work experience opportunities. Contact us now, your experience, their opportunity. Throughout the current football season, EasyBet is giving you the chance to win up to 100% extra winnings on your accumulator bets. Our ACA Boost promo lets you place a football ACA consisting of four selections from a wide range of markets with odds of 1.4 or higher to receive a boost to your potential winnings. Win your bet and get your added winnings paid in cash. Head to your local EasyBet or National Lottery store to place your football ACA. EasyBet. Be a winner. Grazzi tal-jadkom maħna, nfakkarkom fil-social stana, Facebook, TVM Sport, Instagram u anki l-pjataforma X, ovvjament il-website għana tvmsport.mt u anki wkoll il-YouTube channel ta' TVM Sport fejn hemm il-programmi kollha mill-Settembru l-awl minn meta beda appuntu il-kampjonat minn match day one bdejna mill-ewwel bdejn is-sensiela l-lum huwa 17-il program fis-sensiela. Se naraw il-filmati tal-luqa kontra Swift United grazzi id-direzzjoni ta' James Azzopardi u se nistieda mill-ewwel anki lil Claude biex ukoll jagħti l-opinjoni tiegħu dwar dan il-konfront. Swift ibdew bil-goalkeeper Gerson Mifsud, Sami Al-Farsi, il-captain Federico Vasilic, Alan Davic, Kembre Uzmajer, Nicolas Pizani, Blessing Bravo, Michael Mikallef, Leonardo De Bortoli, Juan Cruz Aguilar, Sylvester Sio u Jean Borch. Luqa Adrian Portelli, Sean Borch, Omar Katib, Abdel Rahman, Giv Mafi, il-player barrani tagħhom, Lil Falzon, Emmanuel Bajo, Fred Kessi, Luffy, il-Iben, il-coach, Edmond Luffy, il-captain u kol tat-team, James Camilleri, Emmanuel Mbong.
Claude skorjajtu fit 63 minuta, irdoppjajtu fit 76 minut per messa Federico Vasilik u skorjaw il-goal tal-tnejbu jħetlu għaflaxħar fit 90 minuta. F-sintesi personaliti jakta dan il-konfront? Sandro, naħseb li f-din loba ma sraqna xej, konna superjuri, loba sħiħa, sarajt, ħloqna diversi ċansijiet, sfruttament maġġor sfruttati f-goals li naħseb li dik kienet l-unika spunt li nsanajt li naħseb batejna ħafna dan l-istaġun. U minħabba fekk ninsabu fejn ninsabu fejn il-klassifika li noħolqu ċansijiet però mhux qed iġu sfruttati f'goals. Skurjajna wara siegħa lob u rdupjajna però nemmen li lill-logħba qatt ma kien hemm iħsieb li kien hemm ċans nitilfuha. Daxi rotation għamiltu wkoll intkom? Iva, ovvjament. Jamie Sherry ma bedix, per eżempju, lanqas Terence. Laqas Deakin. Terence traħax, ovvjament, l-uba ġejja ħajkun sospiż. U Jamie Sherry u Deakin straħu wkoll għax il-coach irid ħass li għandu jdawwar daqsxejn għax importanti li jkollok anke l-gowler. L-abgersin mifsud, eħe? L-abgersin eħe importanti li jinti iżom squadra healthy kemm jista' jkun biex dak li jkun lest meta jiġi mitlu biex jilab jkun preparat. Fadlinna biex naraw żewġ servizzi Balzan Żur Gżira kontra f'Gura, però nixtieq nitkellem daqsxejn dwar il-faċilitajiet għax magħhom importanti u l-ħin qed jafas kontrina. Żewġ clubs faċilitajiet differenti. Idkom għandkom problema eswi, ovvjament m'għandkom xi l-faċilitajiet tagħkom u tikru problema rikorrenti, però ovvjament taffaċċaw. Naf li qegħdin il-Junior College għal diversi snin, però ovvjament stadium facilities, pitch facilities għal swiqi inkluż in-nursery wkoll tidu tikru. Huwa droga kbir. Hija droga kbira għax ovvjament hija spiża enormi fuq il-klabb. Meta klabb ikollu facilities tiegħu jibbenefika mill-li jista idawar il-finanzi mifis li jistijaw. Issa aħna l-ispiża hija mhix żgħira, dak jitnaqqar ukoll mill-budget biex inti tipprova tkompli tkabbar l-iskwadra, ġieri hija problema. Antwan, minn ħal-oħra għandkom fortunati ovvjament bl-ispazju però investejtu bħala klabb, bħala komitat, mhux biss fil-faċilità tal-11 site. Pitch mill-aqwa li ntużaw kol għall-lobit tal-juts, imma u kol l-lum il-ġurnata għandkom faċilitajt għanċillari. Ġematkom kif investejtu kol reċentament, anki l-5-a-side pitches, u għalek fl-axar mill-axar jibqaw jiġu t-tfal, u għalek il-nersi tibqa tikber, u għalek tipprova tiħu kemm jista' jkun il-prodott u tihom il-ċans fl-axar mill-axar xed jiġu. Però intkom dejjem tajtu l-importanza n-nersi, first and foremost. Aħna l-tim intuħ importanza kbira. Ġifieri aħna sa ora konna premier, ma għadniex ngħidu għax qed premier, ma l-premier għamilna padel u għamilna ġim. Ġifieri. Fl-istess sena. Fl-istess sena għamilna padel u ġim. Faċilitajiet, dik li nżid ħaġa importanti li rid ikollu klabb tal-futbol. Illum jiena buċċi minn quddiem ngħid, hemmhekk ma kien hemm xejn. Letteralment ma kien hemm xejn, tħanna. Klemmi klabb tal-boċċa dejkom. Mhux vera. Letteralment illum il-ġurnata kull min jiġi l-gawn ta' ħassabux, nafx xi qed ngħid ma xogħod niftaħar ġifieri għandna kollox. Padel, five side, full pitch, bar, tinda, fejn nagħmlu l-attivitajiet, biċċa tarma kbira, gym, sit dressing rooms, sala. Għanna kollox. X'qed jintlab bħalissa Antwan? Is-professjonar hemm l-iktar l-isballik, dak jibda minn Settembru sa Mejju. Il-ħadd professjonar l-Under 14 Section A u B dejjem u kull nhar ta' tlieta dejjem ikollna logħba tal-minors. U s-sif filgħodu ġieli jkollna l-Under 13 Youth Festival. Ok, ejja naraw l-aħħar żewġ servizzi, Balzan kontra Żurri, Gżira United kontra f'Gura, mbagħad nitkellmu fil-konklużjoni tal-programm dwar l-aħħar tliet logħbiet li għandhom Żebbuġ u Swieqi rispettivament. Żebbuġ f'din l-ordni li hija f'Gura u Melita u Swieqi jaffrontaw lil f'Gura dal-weekend għat-Tard u li hija f'dik l-ordni. L-ewwel dawn żewġ servizzi mbagħad nibdew nikkonkludu dan is-sbatax il-programm is-sensiela The Challenge League Show.
Balzani kwalifikaw għal-round li jmiss b'żewġ gowls fit-tieni taqsima meta jelbu lil-Żurri 2-1. Fit-52 minuta Balzan fetħu l-iskor meta free-kick dirett ta' Jay Grek spiċċa fis-saqaf ta' xibka. Fit-79 minuta Balzan żidu gowl ieħor kienet azzjoni personali fil-kaxxa ta' sostitut għal-Grek Manuel Lack li mill-viċin qarraq bil-goalkeeper Ryan Caruana u s-siġilla rebħa kwalifikazzjoni għal-Balzan. 5 minuti mit-tmiem Żurri ingħataw penalty meta Sean Darmanin twaqqaf il-kaxxa bir-referi ordna penalty. Min 11 metru Francisco Flora ral penalty tiegħu salvat minn Rudy Briffa li jiżda ma żammx minn rebound Christopher Baker naqqas id-distak. Referi tal-partita Daryl Aġus, riżultat finali Balzan 2, Żurri 1. Gżira saru l-aħħar tim li kisbu l-kwalifikazzjoni għal-fażi li jmiss tal-Elizabeth FA Trophy meta jelbu l-tim il-Challenge League Vura United 2 b'xejn ma kienx logħba faċli għall-Maroons li ħallew kollox għat-tieni taqsima sabiex kisbu dak li xtaqgħu. Min-naħa tagħhom f'gura bdew jiddefendu tajjeb fil-waqt li bdew jippruvaw joħorġu bil-kontrattakki. Wara li l-ewwel taqsima kienet waħda nieqsa mill-azzjonijiet kien fit-tieni taqsima li gżira resqu viċin meta fis-47 minuta free kick ta' Gabriel Borermend sab lil goalkeeper ta' f'gura Ryan Vella attent. Vella reġa kien attent fis-56 minuta meta laqa xut tajjeb mill-viċin ta' Makula. Gżira marru fil-vantaġġ fl-64 minuta meta wara cross mix-xelluk id-difensuri ta' f'gura naqsu milli jiklerjaw sabiex Makula ma ttarsi u sabiex xeħed il-ballun fix-xibka. Il-Maroons kibru fil-konfidenza u ma kienx sorpriża li jagħmluhom tnejn meta kien Makula li avvanza tajjeb u fil-waqt li daħal fil-kaxxa fajjar xut li ġim xellef minn difensur ta' f'gura għal ġewwa. Referi tal-partita Daniel Portelli. Grazzi tal-jadkom maħna, Zebbuċ u Sweet United. Zebbuċ jinsabu fit-13 il-post fil-klassifika għandhom 9 punti, massimo li jistaw jitilaw bit-18 il-punti, allora ma jistawx jamlu ovvijament ma top 6, l-istess bħal Luqa Sant'Andrews, pero Zebbuċ jista jilabu Florder, Lija, Vgura u Melita. Għanna wkoll il-klassifika tal-Challenge League bil-lobiet ovvjament ikomplu fit-tmiem il-ġimgħa fit-tmiem il-programm intu jkomu wkoll anke il-fixtures hija il-klassifika għandna tim wieħed biss minn tliet lobiet sal-aħħar illi matematikament tagħmelha mal-ewwel 6 ġifieri żabbar qed nistennew il-Pieta, il-Melita fost l-oħrajn anke l-Vgura fit-tmiem il-ġimgħa li ġbdaw il-punti li għandhom jiġifieri 27, 24, 23 flimkien ma' Żurri Vgura jistgħu jagħmluha wkoll. L-isla anke jekk jerbħu lill-Melita rridu jistennew l-aħħar żewġ lobiet biex matematikament jagħmluha. Però ovvjament Zebbuċ importanti daw it-tliet lobiet Antoine lija Athletic Vgura u Melita f'dik l-order tliet timiet li probabbilment ħajmluha mat-top 6 jew qed jissiltu mat-top 6, imma importanti li tħu il-punti għaliex it-punti ġorhom miegħek wara tintemm l-ewwel fażi. Loba, saqajna mal-art, ma naqtawx qalbna, it-tim irranġajnieh, kulħadd jaf xi qed ngħid, nibdew maħallija u min ikun l-aqwa fil-ġurnata jieħu l-punti, il-futbol hekk. Jien konfident li tieħdu punti, diffiċ li biex narakom minn tliet lobiet ma teħdux punt. Ġifieri daw 18 il-punt li għandkom jafu għandkom 18 eżatti, punti nqas minn Luqa Sant'Andrews, jafu jiżdiedu wkoll u tuża. Jekk Sweet United jingħad li forsi ma tkunx xi ħaġa kbira li ma jitlawx mal-ewwel setta u forsi jsalvaw, intkom tkun disfatta kbira li jekk taqgħu. Jekk taqgħu iva tkun disfatta kbira x'ili ma niftakar b'tim li minn Premier jibqa' nieżel għal Michel. Nispera li ma nawguralkomx li ġdek. Però fil-futbol kulħadd kontrik għandek il-ħadd miegħek. Veru tkun disfatta kbira, però nerġa' ngħidlek. Għalhekk għamilna li għamilna, rranġajna t-tim, għal ġid għamilna li rranġajna t-tim. U jidher il-grupp jgħid maqgħud training qed intellgħu tliet plejers, erba' plejers tal-miners fl-iskwadra u għadin nutilizzaw minnhom ukoll ma l-ewwel 11 ukoll. Jiġifieri, u issa nutla noqogħdu ngħidu għax għandna 9 punti u għax nistgħu hekk u għax nistgħu. Sar. Issa qegħdin hemmhekk, fadha 13-il logħba, qegħdin preparati, nissugurak li qegħdin preparati biex logħba ħan inżlu biex nieħdu l-punti aħna. Claude, imiskom mal-Vgura, għattart u li jafdik l-ordni għal l-ewel tmim tal-ewel fazi.
f'gura tim għaddejta jeb ħafna, very good forward line, għattart improvjaw drastikament u l-aħħar logħba kontra li Athletic li naħseb sa dak iż-żmien, sa dak il-logħba jkunu matematikament jafu jikkamlux mal-ewwel sitta. Sipijiet tiegħek għal rax finali ta' l-aħħar tlieta għandkom 16 massimo ta' 25 tistgħu titilgħu. Aħna ovvjament nieħdu logħba logħba. Għandi fiduċja kbira fi skwadra li għandna u fi technical staff kollu li għandna li qegħdin naħdmu eat feet mal-players. Il-players jafu kemm importanti li ġib il-punti kemm jista' jkun. L-għan tagħna huwa li nieħdu l-ogħba nġibu kemm jista' jkun punti u mbagħad we take it from there. Kif għatlek qabel l-għan ewlieni. Salvazzjoni, iġviri... Viċin, ejna jidwek. Inti ma tixkun ottimist ħafna ma bdat tim nara diffiċ li biex. Għandi fiduċa assoluta Divizjoni. Fil-skwadra tagħna, fil-plejers. Jiena kien hemm moment kont ngħid li ħadamlu mal-ewwel sitta easy. Jiena nemmen li hemm skwadra biex inkunu mal-ewwel sitta, jiġifieri hemm kwalità, ma ovvjament il-futbol kullu ba' fija storja, u xatir tirba u xatir titlef. Mela, il-fixtures għal-weekend li ġej, is-sibt bħas-soltu fi Challenge League erba lobiet, is-sibt fi Centenary Stadium, Luqa St. Andrews kontra Tarxin, fissa tejta u nofsinar. Fl-istess ħin iżda fil-Victor Tedesco Stadium, Sengli Athletic kontra Melita ġifieri nhar is-sibt li ġej. Nhar is-sibt li ġej ukoll żewġ logħbiet oħra, waħda fis-Centenary u fil-Victor Tedesco rispettivament fl-erba' nofs imma għat-tard Żejtun u f'Gura United kontra Swiqi. L-għada il-ħadd 21 ta' Jannar fis-Centenary Stadium fis-satejn Marsa kontra Żabbar St. Patrick u fis-satejn ukoll iżda il-Hamrun fil-Victor Tedesco Stadium Żurri kontra Msida St. Joseph. L-aħħar żewġ logħbiet ta' din il-match day, ta' match day 13 tal-BOV Challenge League, ikun il-ħadd 21 ta' Jannar, u koll imma fl-erba' u nofs, fis-Centenary Stadium, Pieta Hotspurs kontra St. Andrews u Żebbuċ Rangers kif għadna kontra Lee Athletic fil-Victor Tedesco Stadium. Bekk ġejna fit-tmiem programm ieħor mis-sensiela The Challenge League Show. Grazzi lilkom l-ewwel net li segwejtuna, grazzi lil Antoine li kien magħna wkoll fl-studio l-teżorir ta' Żebbuċ Rangers, grazzi wkoll lil Claude Maddox li kien magħna wkoll f'dan il-programm, kien pjaċir tiegħi Claude u anki Antoine li tkunu magħna. Fakkarkom ukoll ir-repetizzjoni tal-programm tkun fuq TVM Sport bħal għada fl-10 ta' filgħodu, nkunu magħkom ukoll anki fuq YouTube channel meta jitla' l-recording tal-programm kollu u anki fuq is-sezzjoni TVM Mai tas-sittana tvm.mt. Grazie tal-kontu magħna, nfakkarkom illi dal-waqt finqas minn 10 minuti oħra tibda trasmissjoni diretta minn Zagreb il-Kroazja, il-finali tal-Kampjonat Ewropew tal-Water Polo tas-sena 2024 tal-LEN European Aquatics bejn Spanja u il-Kroazja, kummentarju ta' Andvin Monsignier. Jien nerġa' nkun magħkom nhar it-tlieta għal 18 il-programm is-sensiela The Challenge League Show, program li jiffoka totalment fuq il-kampjonat tal-ewwel divizjoni, ovvjament magħruf bħala l-BOV Challenge League. Grazzi tal-attenzjoni, il-kumplement tas-serata tajba.